L-għaqdiet volontarji issa għandhom pjattaforma pubblika u bla ħlas li permezz tagħha jistgħu jiġbru l-fondi għall-operat tagħhom. Dan sar possibbli permezz tal-pjattaforma diġitali Simply Giving li tnediet mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha tħabbar dan is-sit elettroniku, intqal li preżentament hemm 1775 għaqda reġistrati mal-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Għaqdiet Volontarji. Minn issa dawn kollha jistgħu jorganizzaw kampanji ta' ġbir ta' fondi permezz tas-sit. Il-Ministru Farrugia Portelli qalet li issa l-qalb ġeneruża tal-poplu Malti tista' tagħmel użu minn din il-pjattaforma sabiex tgħin numru ta' qdiet volontarji. Irrimarkat li din it-tnedija tikkonferma rieda tal-Gvern li jagħti valur lis-settur tal-volontarjat flimkien mal-impenn tiegħu sabiex dan is-settur ikun sostenibbli u stabbli. Dan il-budget ta' direzzjoni b'saħħitha ħafna li l-NGOs l-għaqdiet volontarji tagħna rridu nkomplu ngħinuhom u din se tkun pjattaforma li tagħti dik l-imbottatura meħtieġa lil għaqdiet volontarji speċjalment dawk żgħar. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ Paraskandalo tkellem dwar kif se tkun qed taħdem din il-pjattaforma u qal li din se topera b'mod sigur u trasparenti u se tagħti sarħan il-moħħ lil kull min jagħti d-donazzjonijiet. Ma One News huwa spjega l-proċess ta' kif se taħdem din il-pjattaforma. F'24 sija nkunu rajna l-proġett li ppreżentaw, naraw li huwa validu anke bl-iskop tal-għaqda u jitla' online. Tal-imod allura anke huma min-naħa tagħhom jingħataw il-link biex ġala darba nfetaħ il-proġett ikunu jistgħu jagħmluh fuq Facebook, fuq inizjattivi oħra fuq websites tagħhom tal-imod li jistgħu jippromovu allura l-pubbliku jkun jaf bihom u jkun jista' mhux direttament biss mis-sit imma anke minn postijiet oħra jkun jista' jagħmel id-donazzjonijiet tiegħu. Min-naħa tiegħu id-Deputat Chairman tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Robert Farrugia seħħ dan il-proġett bħala l-frott ta' konsultazzjoni wiesa mas-settur u stqar li din il-pjattaforma se tindirizza l-isfidi tal-istess settur. L-indirizz tas-sit Simply Giving huwa simplygiving.mt.